F'seduta mqanqla fil-Parlament il-ħamis filgħaxija, l-Oppożizzjoni pruvat tippolitiġizza l-imxija tal-coronavirus. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn stieden lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għal laqgħa dwar ħidmet l-awtoritajiet brabta mal-coronavirus. Jiena fil-fatt hawnhekk nagħmel stedina lil kap tal-Oppożizzjoni illi fid-diskussjonijiet illi kolli ta' kuljum mal-kelliem tas-saħħa tal-Oppożizzjoni mal-Onorevoli Spiteri jingħaqad u wkoll, anzi jekk irid jiena ngħidlu llum fis-7 wara li spiċċa s-seduta tal-Parlament. Nintaqgħu jiena u min irid iġib miegħu ħalli nispjegalu dak kollu li qegħdin nagħmlu flimkien. Fil-Parlament l-Oppożizzjoni ridet tibda l-aġenda tas-seduta parlamentari, anki jekk it-tlieta li għadda saret stqarrija ministerjali fejn il-Gvern spjega dak kollu li qed isir biex is-sitwazzjoni tal-coronavirus tibqa' taħt kontroll. Il-biraħ l-ewla fuq talba tiegħu stess iddiskutejna minna serata sħiħa għaw ġew niddiskutu l-istess suġġett li qed tista' jitkellem fuq inti. X'jiġifieri mhux veru xejn. Hekk jogħġbok, hekk konkludi. Il-biraħ l-ewla jiena għamilt il-biraħ l-ewla jiena għamilt saħu paċenzja. Hekk jogħġobkom. Wara li s-seduta tal-Kamra tar-Rappreżentanti ġiet sospiża, f'ruling li tali Speaker Angelo Farrugia ma ntlaqetx it-talba tal-Oppożizzjoni. Intant id-Deputat Prim Ministru saħaq li l-Oppożizzjoni ridet tissospendi seduta li talab deputat minn tagħha stess. Illum il-kap tal-Oppożizzjoni jrid jissospendi l-aġenda tal-Parlament. Meta ħan iddiskutu mozzjoni illi ħajamel mhux vera ħajamel il-kollega tiegħu illi kien il-persuna illi kontesta għal leadership. Grazie.